Il-kwistjoni ta' tħassir tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali bdiet fl-ewwel ta' Ġunju meta l-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Każil Laburista tan-Nadur Għawdex kien ħabbar li se jħassar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' Marzu li ġej. Il-kwistjoni ngħalqet ftit tal-jimilu meta l-Gvern ta' raġun lill-Oppożizzjoni biex issa l-elezzjonijiet tal-2015 se jsiru. Ir-raġunijiet li tal-Prim Ministru kienu li l-poplu Malti huwa jiem mill-elezzjonijiet u li dawn huma spiża kbira għall pajjiż. L-Oppożizzjoni oġġezzjonat bil-qawwi għal dawn ir-raġunijiet kif jispjega tajjeb il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall Kunsilli Lokali David Aġus. Id-demokrazija m'għandix prezz u d-demokrazija ma tiġbax tgħixha. U allura l-ebda prezz ma tista' tqiegħdu mal-fatt li wieħed joħroġ jivvota l-elezzjonijiet. Hekk iridu nifrankaw il-flus. Il-Gvern kull ma rid jagħmel ħarsa madwar il-Ministri tiegħu jara kemm għandu kabinett kbir u jara wkoll fejn jagħti il-konsulenzi bi 13,000 euro fix-xahar lil mara tal-Ministru Konrad Mizzi. Il-pressjoni qawwija li għamlet l-Oppożizzjoni biex tiddefendi d-demokrazija waslet biex jingħata raġun lill-Oppożizzjoni. Iddibattejna, spjegajna, ikkonvinċejna u l-poplu tagħna raġun u anke l-Gvern tagħna raġun għax għamel U-turn u issa ħajsiru l-elezzjonijiet is-sena d-dieħla. Dan ifisser il-poplu Malti is-sena d-dieħla jkollu dritt joħroġ jivvota u żgħażagħ li għandhom id-dritt ta' vota 16 tajnihom aħna fil-Parlament se jkunu jistgħu jivvotaw f'dawn l-elezzjonijiet ukoll. Intant wara li approva l-ewwel grupp ta' kandidati ġodda, il-Partit Nazzjonalista du għaddej bil-ħidma tiegħu biex jagħżel il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' Marzu li ġej. Iva diġà għażilna grupp ta' kandidati u qegħdin fil-proċess li nkomplu nażlu aktar kandidati. Il-partit għandu l-proċess tiegħu kif jagħmel dan u qed nagħmluh biex inkomplu nżidu l-kandidatura tagħna l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għas-sena d-dieħla. Claire Mifsud, għal Net News.